Tul l-4 ġimgħat li ġejjin il-votanti jistgħu jiġbru l-vot tagħhom għal referendum mill-assess tal-Pulizija. Il-Kummissjoni Elettorali ħabbret li dawk li marċivewx il-vot tagħhom id-dar għandhom imorru personalment fl-assa tal-Pulizija tal-lokal u magħhom jieħdu l-karta tal-identità. F'San Pawl il-Baħar id-dokumenti jinġabru mill-assa tal-Qawra waqt li f'Liklin, Ħallija, Marsa Skala, Pembroke, Il-Pjetà, Is-Swieqi, Taxbiex u l-Fontana id-dokumenti jinġabru mill-uffiċċju tal-Kunsilli Lokali. Il-proċess huwa allura t-tieni fażi se taqssim ta' dokumenti tal-votazzjoni, kull irid imur jiġbor id-dokumenti tal-votazzjoni b'mod personali. Imur ġewwa l-asta tal-lokal tiegħu, ħinijiet ikunu mill-4 ta' l-ofsinhar sa' 9 ta' flaxija. Nhar ta' Sibtiet u l-ħdud, il-ħinijiet ikun mit-8 ta' filgħodu sas-sija ta' l-ofsinhar. Il-proċess elettorali tar referendum dwar id-divorzju kien ikkaratterizzat minn kontroversji mhux tas-soltu. L-ewwel sar magħruf li 2800 żagħżugħ u żagħżugħa mhux se jitħallew jivvutaw għaliex il-Gvern għażel li juża r-Reġistru Elettorali Antik ta' Ottubru 2010 minflok dak rivedut ta' April 2011. Imbagħad waqt it-tqassim mill-pustiera ntilfu 21 vot fraħal ġdid bi 15 minnhom jinstabu mormija fit-triq mill-Partit Laburista u jkunu ritornati lill-Kummissjoni Elettorali. Imbagħad kien żvelat kif mal-50 voti oħor sparixxew f'Ħaddingli wkoll waqt it-tqassim bil-Kummissjoni Elettorali tgħid li l-għada nstabu 20 vot minnhom mitluqa fit-triq. Issa l-Uffiċċju tal-Prim Ministru għadu lanqas ta' dettalji dwar jekk il-Maltini li jgħixu barra u mixtejjin ġiebu biex jivvutaw fir-referendum f'elezzjonijiet oħra f'pajjiżna arranġamenti simili jkunu diġà ħarġu f'dan l-istadju.